wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jisellmilkom u jilqakom għal-programm tal-lejla mis-sensiela l-intervista. Il-lejla ser nkunu qegħdin nagħmlu l-50 programm illi għal-netwerk bħalma u tagħna tal-Kamra Sportiva inħoss li hija kisba importanti ħafna. Għalhekk ippermettuli li ngħid grazzi l-ewwel net lilkom is-segwaċi li ħamis wara ħamis issegwuna u kif ukoll kull mistieden illi kellna sissa matul dawn il-programmi. Grazzi kbira wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty, kif ukoll lit-tim ta' dan il-programm illi jinkludi lill-assistent tal-produzzjoni Mark Xkembri u lil min wara l-kwinti dejjem tagħna suġġerimenti utli biex l-intervista tkompli tikber. Minn dawn in-nies żgur mhux forsi illi programm bħal l-intervista ma jistax isir u anke fejtlu sponsors ukoll inħeġġukom biex tużaw is-servizzi ta' dawk kollha li jirreklamu magħna għaliex ukoll indirettament tkunu qegħdin tgħinu lill-programm tagħna tal-intervista biex isir. Illejla it-tema prinċipali ta' dan il-programm sejra tkun il-karriera ta' wieħed mill-iktar sewwieqa popolari fil-Formula 1 illi irtira wkoll ftit tal-xhur ilu minn sewwieq professjonali ta' dan l-isport. Qed nirreferi għaċ-champion tad-dinja tal-2007 Kimi Räikkönen u biex nitkellmu ftit fuq dan il-leġġenda ta' dan l-isport illejla għandi mhux ġurnalist wieħed imma żewġ ġurnalisti minn TVM Sport illi huma Chris Kawki li qegħdin taraw fin-naħa tax-xelluk ta' isfel u Riccardo Flask illi qegħdin ukoll taraw ħdejja fuq in-naħa ta' fuq fuq in-naħa tal-lemin. U wkoll għandna wiċċ ġdid għal dan il-programm, wiċċ żagħżugħ, nistgħu nsejħulu hekk, ukoll Wayne Mikallef illi huwa partitarju tal-Alfa Romeo u wkoll editur ta' paġna ġdida li hemm bħalissa fuq Facebook, il-paġna Ħajjitna Sport. Naturalment min nixtieq jgħid tiegħu nħeġġitkom li tħallu l-messaġġi tagħkom fis-sezzjoni li hemm allaċċata ma' din ix-xandira xi tifkira li għandkom ta' Räikkönen forsi jew xi domanda relatata mal-li qed niddiskutu li tixtiequ staqsu lill-mistednin tagħna. Insomma, illum kellna introduzzjoni naqra twila iżda minħabba ċirkostanza wkoll ġustifikata. Ejja ħalli niftu diskussjoni tagħna billi qabel xejn naraw din iskeda qasira li ħejjejtilkom fuq minu Kimi Räikkönen. Kimi Räikkönen. Data ta' twelid 17 Ottubru 1979. Nazzjonalità Finlandiża. Tlielaq mibdija 349. Rebħiet 21. Pole positions 18. L-aktar lebs veloċi 46. Kampjonati mirbuħa 1. Il-karriera ta' Kimi Räikkönen bdiet fl-2001 mat-tim tas Sauber Petronas fejn f'dak l-ewwel staġun u spiċċa l-10 post b'9 punti. Bejn l-2002 u l-2006 Räikkönen saq mal-McLaren Mercedes bl-aħjar riżultat ikun darbtej it-tieni fl-2003 u l-2005. Bejn l-2007 u l-2009 Kimi saq mal-Ferrari fejn fdina l-ewwel parti tal-era Maranello. Räikkönen rebaħ il-kampjonat fl-2007, kif ukoll spiċċa it-tielet fl-istaġun ta' wara 2008. Wara sentejn isuq ir-rallies,
Raikkonen irritorna fil-Formula 1 mat-tim tal-Lotus fejn magħhom għamel sentejn. Fl-2012, Raikkonen spiċċa fit-tielet post tal-kampjonat tas-sewwieqa. Kimi irritorna mal-Ferrari fl-2014 fejn din id-darba għamel 5 snin. L-aħjar riżultat f'dan il-perjodu kien it-tielet post fis-sena 2018 fejn fiha Raikkonen rebaħ l-aħħar tiġrija tiegħu ġewwa l-Istati Uniti tal-Amerika. L-aħħar 3 snin tal-karriera tiegħu Raikkonen għamilhom mat-tim tal-Alfa Romeo fejn l-aħjar riżultat kien dak ta' 12 post fil-kampjonat tal-2019. Mela wara dik l-iskeda li preparajna fuq Kimi Raikkonen nistgħu wkoll niftu diskussjoni. Chris, merħba lura fil-programm l-intervista u grazzi tal-li l-lejla ser tkun qiegħed fostna. Il-mod kif Raikkonen wasal fil-Formula 1 ma kienx wet minn tas-soltu hekk kif wara bis 23 tiġrija f'karozzi single seater li minnhom rebaħ minn 23 rebaħ 13 u test wieħed fil-Mugello f'Settembru 2000 Peter Sauber wara fiduċja f'Kimi u taħ siġġu mat-tim Svizzeru fost il-kritika ta' xi wħud li jinkludu il-President tal-FIA ta' dak iż-żmien Max Mosley. Taħseb li minn dak li eventwalment rajna f'dak l-ewwel staġun fil-Formula 1 il-prinċipal Svizzeru kellu raġun li jagħti fiduċja lil Raikkonen minn daqshekk kmieni? U li sinsellem lilek Antonello, nsellem lil Wayne u lil Ricardo, naturalment kif kont qed tajjeb inti wara 23 tellieqa. Ma ninsewx li fil-Formula 1 di bdiet isha mis-96, bdiet fil-Formula 3 Italjana, kien dak li jissejjaħ il-baby boom. Però ma tfissirx li ma kellniex nies illi ta' età tenera u prekoċi iddebuttaw fil-Formula 1. Id-differenza li hemm bejn Raikkonen u oħrajn fl-opinjoni tiegħi hija il-fatt ta' kemm kien konsistenti, kemm kien longev u kemm kien f'livell ta' maturità għoli ferm Kimi Raikkonen compared meta wieħed iqis mal-oħrajn. Pereżempju akkażo kulħadd jiftakar id-debut ta' Mike Tackwell illi kien ikkunsidrat dan għan-Neozelandiż li kun ikkunsidrat fenomenu għamel id-debut tiegħu ta' xi 19 sena. Imma fil-verità sal-1984 fil-85 raġajna sibna fil-Formula 3000 inħaraq. 1998 Esteban Tuero mal-Minardi jagħmel id-debut tiegħu 19 sena ikkunsidrat fenomenu kbir wara sena rtira mill-Formula 1 ma felaħx iżjed għall-pressjoni. Allura meta inti mbagħad tpoġġi da kollu f'kuntest tifhem aħjar kemm Raikkonen huwa kbir. Il-grandezza ta' Raikkonen illi Peter Sauber meta fit-tim ma rid jgħid il-ħadd kien laqmu Eskimo u meta ħadu jittestja ma qalx ismu Vera, qal biss li kien Eskimo. Vera kif qed tgħid inti illi Max Mosley illi naturalment kien hemm raġunijiet ukoll jiena ngħid politiċi. Aħna nafu li l-Formula 1 hija mimlija politika, minn żmien balest speċjalment. Minn żmien balest lil quddiem. Il-Formula 1 anka kif jimxu il-siġġijiet biex nsejħilhom hekk u kif jiċċalqu drivers u tekniċi, il-federazzjoni dejjem kellha m'għandhom pasta għax dejjem ridna naraw illi ikun hemm l-ispettaklu. Issa d-debut fl-opinjoni tiegħi d-debut ta' Raikkonen kien mhux tal-li wieħed feliċi, kellu dak iż-żmien jekk niftakar tajjeb il-Nick Heidfeld bħala kompanjo di skwadra. Eżattament. Żgur kien spiċċa 4 darbiet fil-punti, kellu test fil-Mugello li kien pożittiv immens, fil-fatt mill-ewwel anka wera ruħu adattat u niftakar illi ma' Pedro Diniz meta kien imqabbel fl-ewwel test ma' Pedro Diniz mill-ewwel kien xi nofs sekonda aktar veloċi minnu. Jiġifieri il-fatt illi da wera mill-ewwel kemm kien kostanti, kemm kellu fil mal-karozza, Peter Sauber mill-ewwel induna li dan għandu biex ngħidu hekk filjo prodiġo. Ġifieri dan għandu bniedem li huwa ta' livell superjuri, ta' livell eċċezzjonali. U fil-fatt tantu hekk li Raikkonen spiċċa fil-punti fl-ewwel tiġrija
Mela li kien 4 Grand Prix li kien spiċċa punti u bin barra li kien għamel bat. Eżatt. Tajjeb, 4 Grand Prix li kien Kien hemm. spiċċa is-sitta fl-Awstralja, ir-raba fl-Awstrija u fil-Kanada u l-5 fl-Ingilterra. Proset, il-punt Ġifieri, il-karozza kienet tajba, però il-fatt jurik illi dan anka meta dan ma ninsewx illi mill-ewwel mbagħad l-interess kiber u l-liċenzja li kellu kienet liċenzja bi prova, ġifieri il-fatt illi Peter Sauber kien laħaq agreement mal-federazzjoni illi dan isu għandu liċenzja jgħidu la provizorja u naraw daqsxejn kif imur. Issa ejja nkunu realistiċi, hawnhekk fejn il-federazzjoni naħseb li l-nies bħalet iddizappuntom għax aħna nafu il-federazzjoni x'idba żwieqa għamlet ta' nies illi ħadu super liċenza u kienu out of depth fil-Formula 1, niftakru lil Philip Adams, niftakru lil Sakon Yamamoto, lil Yuji Ide. Forsi ftit jiftakru nies illi fl-1982 hawnhekk fejn il-kappell lil Bernie Ecclestone il-federazzjoni kienet satati super licenza lil-bniedem li kien ġi sponsorjat minn Pablo Escobar li kien Ricardo Londono Bridge. Meta Morris Nunn fl-1982 it-Team Ensign kien daru mal-ħajtu ma kellux flus. Sab il-dan Ricardo Londono Bridge illi kien ġab dan l-sponsor fantomatiku Colombia, Bernie Ecclestone illi dejjem kien bniedem makakissimu kien laħa induna fil-ħin illi dal-flus il-provenjenza tagħhom kellem question mark kbira, da ma setax isib ta' Kolumbja ma biex jisponsoru da huwa l-ente turistiku huwa l-kafe x'inhu. U meta ma rifittex, niftakru da kellu Taljan ieħor ma kakkissimu Patrizio Lattendu illi kien il-braċċo destro tiegħu sewwa. U basabx, ma setax isib dan $500,000 minn fejn illimni faħġew, induna illi kien hemm lit moħbija tal-kartel ta' Medellin. U kien hawnhekk fejn Ricardo Londono Bridge insomma fl-aħħar biex ngħidu hekk din is-super liċenza ma natatlux. Fil-fatt ftit ta' snin ilu niftakar tajb xi 8 snin ilu u 10 snin ilu Ricardo Londono Bridge kien inqatel propju fil-Kolumbja x'kien għadu jitraffika droga sallu. Però niġu lura l-Kimi Raikkonen. Kimi Raikkonen fil-karriera tiegħu ta' 20 sena tista' tgħid? Għamel minn barra dak il-break meta mar fir-rally. Kellu dina il-love-hate relationship, kemm mal-press u kemm mal-dinja tal-Formula 1. Ħadd gost nara dak li kiteb Mario Donini fuq. Vera wara 23. Però jekk hemm xena illi fl-opinjoni tiegħi tiġbor minnu eżatt Raikkonen huwa Montreal 2008. Meta Hamilton baqa' dieħel ġo fih ġol pit lane u Raikkonen illi huwa magħruf bħala Iceman ħareġ mill-karozza b'dik il-kalma, la mar jirrabja, la qabad jagħti kif kien għamel Piquet ma' Salazar, la telef rasu, ħareġ u lil Hamilton dan għal plurikampjoni sabba darbi ċampjon tad-dinja biex ngħidu hekk tmejjel bih billi kull ma għamel qabed subaj u ppuntaħ lejn semaforo. Allu ġifieri inti laqqas kapaċi quddiem id-dinja kollha, laqqas kapaċi tara bejn aħmar u aħdar. U letteralment ħalla lil Hamilton biex ngħidu hekk ċass u mibluħ. Ġifieri fl-opinjoni tiegħi dan huwa Raikkonen illi fil-Formula 1 sa nimmissjaw ħafna. Huwa bniedem awtentiku, bniedem illi ma jiddejjaqx, ikun kontrokorrente, bniedem li kellu din love-hate relationship mal-medja, però illi ma ninsewx tal-aħħar championship lil Ferrari fl-2007 meta rebaħ punt wieħed biss. Ġifieri ċertament illi kontra kull mistenni, għax ma kienx l-aħjar karozza fl-2007 l-Ferrari. Eżattament, diversi temi li wkoll ser niddiskutu matul dana il-programm. Wayne, niġi issa għalik merħba fil-programm tagħna u grazzi tal-lejla oġbok taċċetta li tingħaqad magħna. Issa nistgħu niġu għal-perjodu li Raikkonen għamel bejn l-2003 u l-2006 mat-tim tal-McLaren fejn spiċċa darbtejn tieni kif qedna fl-iskeda bejn l-2003 u l-2005 spiċċa darbtejn tieni biss taħseb li dan il-perjodu għandu jitqies wieħed sodisfaċenti meta tqis kemm ġie viċin illi jirbaħ il-kampjonat fiż-żewġ każi?
L-ewwel nixtieq nirringrazzjak Antonello talli stedetni f'dan il-programm u nsellem lil kull ma tisegwina lejla. F'dawn l-4 snin għalkemm Kimi Raikkonen kien pjuttost sfortunat nemmen li maħax titlu. Xorta naħseb li kien wieħed sodisfaċenti, kellu pace li naħseb bellaħ kull mar jien naħat ma stenna li eżempju dik it-telli għad Ġapan 2005 mi-17 il-post jispiċċa l-ewwel. Jiġifieri sodisfaċenti u mhux għax naħseb u kien ferħan bih innifsu kif saq, però naħseb kien jixraqlu li jieħu mqar titlu wieħed, imma sfortunatament ir-reliability tal-McLaren żammetu kemm xejn lura. Fil-fatt ukoll qed issemmi argument li forsi nixtieq nitluqa fid-dettall fuq u episodju tiġini frasi il-huwa fil-Grand Prix tal-Ewropa tal-2003 fejn Raikkonen kellu vantaġġ kbir u fl-aħħar leb bdejna naraw dak id-duħan mill-Magna Mercedes ħireġ illi ikkawżalu naħseb kien raġuni għalfejn tilef it-titlu. U anke fl-2005 l-istess trakka, l-istess episodju Raikkonen ikun l-ewwel u il-Magna Mercedes tisplotilu fl-aħħar u tista' tgħid kważi kkawżatlu l-kampjonat. Biss ma rridux ninsew wejn li ġara fl-2004 fejn fil-Grand Prix tal-Belġu iva Michael Schumacher rebaħ il-kampjonat iżda kellu wkoll isofri ħansejħula hekk daqqa li jara lil Kimi Raikkonen jaqbżu fl-oruġ minn barra u apparti l-wejn. Issa wkoll wasal biex indaħħal lil Riccardo x'ħan il-linkja wkoll mal-argument li jmiss ħan ismu forsi xi ftit kummenti fuq din it-tellieqa wejn qabel ma mbagħad nidħol ma' Riccardo. Naseb dakinhar Raikkonen isu kważi sementa ruħu bħala King of Spa nemmen jiena li il-McLaren żgur mhux forsi ma kinitx l-aqwa karozza dik is-sena u li Schumacher isu tilef kontra Raikkonen naħseb fl-aħjar trakka tiegħu. Kienet sorpriża kbira u verament uriet kemm hu driver kapaċissimu Kimi. Eżattament, Riccardo, l-ewwel qed insellimlek, grazzi tal-li l-lejla ġejt ingħaqad magħna. Ma nafx hekk għandek xi kumment fuq Spa 2004 u d-diskors li għadni kemm semmejt qabel ma nibdew nitkellmu fuq it-tema li jmissek jogħġbok. Sellemlek Antonello kif ukoll il-kollega Chris u lil dażżagħżugħ li ma nafux il-wejn, però kif kont qed nitkellmu, kif kont qed titkellmu x'kont għaddiet tittestja il-mikrofon u hekk. Jidher intis ferm fuq is-suġġett, jiena ovvjament wieħed jieħu pjaċir jara aktar nies li jkunu interessati f'dan l-isport kif ukoll insellem is-semja kollha li jsegwuk Antonello l-programm tiegħek. Ftit kliem intom bejnietkom qed kollox, jiġifieri mhux li hemm wieħed wis xi jgħid. Forsi qabel ma niddiskutu argumenti oħrajn. Jiena il-Raikkonen ukoll għandi ammirazzjoni partikolari għalih, jiġifieri mhux għax ovvjament jiena meta qed li biex nieħu sehem fil-programm qed li għax irrid xi ħadd Ferrarist. Mhux jiġifieri għax kien l-aħħar driver li tagħna t-titlu ġifieri, imma anke kif semma Chris, jiġifieri jiena jogħġobni bħala persuna għaliex inti meta tkun f'dan il-kampjonat, f'dik il-pressjoni u tkun kapaċi iżżomm dik il-kalma u l-freddezza ħaġa no wonder Iceman, jiġifieri sewwa dan jgħidulu Iceman. U anke l-kummenti li jgħid kważi jiena nkun qed nistenna x'ħajjejt il-medja, x'ħajjejt lill-ġurnalisti ġifieri, x'ħajjikkummenta lil dak, x'jikkummenta lil ieħor, x'ħajirrispondi. Ġifieri anke toqgħod taqra daqsxejn xi jsir wara u hekk, jiġifieri jiena nerġa' ngħid, jiġifieri għandi ammirazzjoni mhux ħanejt li id-dispjaċini li ma baqax l-irtira, però kif taqbad tgħid napprezza u anku fil-fatt naħseb hu bil-Malti xeba. Ġifieri huma qatt jomoda wkoll l-aħħar kummenti li qal qabel ħalla l-Formula 1, jiġifieri
Chris semma l-ewwel il-politika, ġifieri forsi wasalna f'punt li fil-Formula wieħed kif qal Raikkonen stess, ġifieri li speċi xeba f'dak l-ambjent, mhux m'għadux ambjent li bħal speċi ta' wieħed forsi jaħseb li hu, qed tifhem. Biex immorru lura dak li kont qed ngħidu, ġifieri jiena sa fejn naf jien Raikkonen mal-ewwel prova li bdejtu semmu li kien għamel, mhux biss ġifieri li Sauber kien interessa, ma mill-ewwel ġibet l-attenzjoni ta' bosta għalkemm forsi kien għadu d-debut tiegħu fil-Formula wieħed. Però jiena naħseb jew forsi xnijati ġifieri, però naħseb l-interess mill-Ferrari kien diġà beda kif taqbad tgħid, jitkebbes, ġifieri pratikament kif semma Chris ukoll, ġifieri Raikkonen impressjona mill-ewwel, ġifieri wera li huwa driver ta' stoffa, ġifieri li huwa sewwieq li għandu ċertu kapaċità u kif qedtu intom ġifieri kif semmejna f'dawit li rajna li forsi kien hemm element ta' sfortuna li però mbagħad kif semmejna wkoll ġifieri meta beda għaddej minn sena għall-oħra u pratikament mill-ewwel ma li dan id-debutta mal-Ferrari ġifieri rebaħ mill-ewwel tellieqa, ġifieri aħjar minn hekk ma tistax tgħid. Ġifieri la bdejna nsemmu s-salera Ferrari. Nixtieq li naqsam dillera fit-tnejn Riccardo. Mela ħanibdew fl-istaġun 2007, Kimi irnexxielu japprofitta mill-ġlied intern li kien hemm fil-kamp tal-McLaren bejn Fernando Alonso u Sir Lewis Hamilton biex rebaħ il-kampjonat. Kemm taħseb li dak is-suċċess immedjat iġġustifika l-għażla ta' Jean Todt illi jieħu lil Raikkonen bħala s-suċċessur ta' ħadd ħlief Michael Schumacher? Efhem. L-istorja nafuha xiġifieri. Ovvjament l-istorja u forsi l-opinjoni tiegħi u forsi l-opinjoni ta' oħrajn. Però nafu li vera li Schumacher kien ġej minn 5 titli konsekuttivi, però Schumacher mbagħad fl-aħħar sentejn qisu bdejna naraw xi ftit forsi d-downfall tiegħu. Jiġifieri fl-2005 ġiet tielet fil-kampjonat u fis-sitta t-tieni jekk missejjer żball. U pratikament kien Schumacher fl-2006 li kien iddikjara li ser jirtira, ġifieri fil-verità ma naħsibx li ħapost fis-sens jiena naħseb Raikkonen fil-verità mhux ma kienux seri. Mela jidher minuta waħda Riccardo, jidher li għandna wkoll xi Okej, jidher li kienu wkoll xi problemi fil-konnessjoni tiegħek. Niskużaw ruħna, tista' tkompli però? Naraw naqra. Kont qed ngħid li jiena hemmhekk rajna żmien fejn Schumacher qisu beda imajna biex ngħidu bil-Malti il-kelma goffa. Allura f'dak il-każ Raikkonen kienet l-għażla l-aħjar għażla kważi li l-Ferrari setgħu jagħmlu. Fil-fatt Jean Todt kien stqarra nżejt bħalissa fl-ima Grand Prix, però fuq il-podium kien hemm Schumacher, Raikkonen u Kubica f'Monza. Le mhux Kubica, kien hemm it-tielet wieħed insejt minn kien, ma nafx hekk hux Massa jew Alonso, però iddikjara Jean Todt li dawn huma t-tliet drivers favoriti tiegħu. Ġifieri hemmhekk kien hemm min qal li dak kien qisu l-ewwel ħiel li fil-verità d-deċiżjoni kienet ilha li ttieħdet. Fil-fatt Schumacher Massa u Raikkonen kienu fil-Grand Prix tal-Ġermanja fl-2006. U Jean Todt qal bħal speċi dawn huma l-iktar 3 drivers favoriti tiegħi. Fil-konfront ta' Schumacher, ovvjament Schumacher dejjem jibqa' number 1 għal Jean Todt. Għal Massa ovvjament kellu ċertu simpatiji, però Raikkonen stqar li bħal speċi he is the next number 1 għalih. Ovvjament qatt ma ħajreplace għal Schumacher. Imma
Jiġifieri mill-ewwel urew il-Ferrari li ħajkun hemm din l-għażla ma naħsibx li hija ġusta li wieħed jgħid ħa post Schumacher. Schumacher kien iddeċida li jirtira l-kemm kien baqa' fl-ewwel sena Schumacher kien baqa' hemmhekk bħal speċi ta' jgħin fis-setup tal-karozza. Issa, meta namlu għanna wkoll xi kummenti fil-fatt Matthew Briffa fl-opinjoni tiegħi Schumacher mar mal-Mercedes biex jibnilhom it-tim bħalma għamel mal-Ferrari u nsellem ukoll lil Manfan u lil Pawlu illi qed jgħidulna l-proset tal-programm. Grazzi lilkom illi qegħdin issegwu. Lura għad-diskussjoni Riccardo, jien issa nixtieq it-tieni bilanċ ta' 6 snin illi Raikkonen għamel mal-Ferrari. Sinċerament, jien nħoss li kienu kemm xejn diżappuntanti biex ma ngħidx li sa ċertu punt kien dejjem trattat ta' tieni sew fil-konfront ta' Felipe Massa u mbagħad b'mod iżjed ovvju meta mar lura fit-tieni perjodu flimkien ma' Fernando Alonso u Sebastian Vettel. Nixtieq nisma' l-opinjoni tiegħek fuq dan, hekk jogħġbok? Mela. Ferrari mhux sigrit, taf kif jagħmlu daw. Eżatt. Daw ikollhom idolu u mbagħad iħossu li m'għadux daqstant idolu jarmuk iġibu l-xi ħadd li fl-opinjoni tagħhom jipprometti u jinsewk. Jiġifieri jinsew li tkun għamilt u mhux ħanejtituk bissu imma kif qed inti avolja mhix dikjarata Ferrari sfortunatament ibatu minna di. Jiġifieri għalihom dejjem hemm il-first driver u l-ieħor ma jeżistix. Jiġifieri Raikkonen sfortunatament għalkemm Tom nerġgħu ngħidu l-kampjonat mill-ewwel, però isa il-honeymoon period spiċċa mbagħad bħal speċita u allura dawn mhux ħanejt taw bissi imma sfortunatament il-Ferrari jekk jagħmlu, ġifieri aħna konna qedna li fit-2007 sa 2009 kien dawk is-sentejn mal-Ferrari. Mbagħad kien dak is-sena ta' wara fejn mbagħad fil-fatt Raikkonen kien iddeċieda li jieħu dak il-career break jekk iridu ngħidulu hekk fejn ma Allegatament ukoll il-Ferrari kienu ħallsu somma lilu biex idaħlu l-Alonso. Ekku. Ekku sewwet tajt. Ekku. Bdew jaraw ovvjament potenzjal. Però mbagħad inti qed li rendi kont fl-2014 dammar lura mal-Ferrari, jekk Mr. Żball rebħa waħda fl-2018. Fl-Amerika. Il-Grand Prix tal-Amerika t-telet post kien ġie fil-klassifika tas-sewwieqa, l-istorja nafuha, ġifieri sfortunatament minn dak iż-żmien law. Il-Ferrari apparti ovvjament il-rebħiet ta' Vettel, però mbagħad bdejna naraw il-deklin tagħhom ukoll, ġifieri dawn kellhom mela l-ewwel kien hemm Massa jekk Mr. Żball, u mbagħad kien hemm dak iż-żmien fejn Massa kellu dak l-inċident b'dik il-molla li kienet taret u fil-fatt fl-2009. Eżatt, fl-Ungerija. Fl-Ungerija. Ġifieri nerġa' ngħid ġifieri sfortunatament kien daqsxejn fid-dell tal-first driver, ġifieri però nerġa' ngħidlek il-Ferrari sfortunatament ma nafx għalha jieħdu din l-istand ma' drivers tagħhom, ġifieri għalkemm forsi dis-sena għax mbagħad dik l-ironija, jekk forsi dis-sena naraw ma nixtieqx niddevja mis-suġġett, imma jekk naraw pereżempju Leclerc u il-Sainz sewwa, kulħadd kien qed jaħseb li Leclerc ħajjagħmel xi biċċa xogħol kbira. U anke t-tim. Eżatt, il-punti U t-tim ukoll jisu beda jimbutta Leclerc, però Sainz u rieħ li isma' jiena għandi x'noffri kważi iktar minnek. Speċi da milli rajna. Ġifieri hawnhekk ħan iddevjalek daqsxejn mill-mistoqsija forsi interessanti ma jidhirlix li semmejniha, però għax anke kien hemm min iqabbillek ftit il-Verstappen ma' Raikkonen. Jisu l-istorja tagħhom għaliex li naħseb ma semmejniex jiġu korreġuni jekk forsi ma kontx attent dak il-ħin. Però fl-2007 meta rebaħ il-titlu naħseb ma semmejniex li fil-fatt kien hemm kaos sħiħ ukoll. Eżatt, kien hemm il-ġlied intern fit-tim tal-McLaren
Fej kważi apparti dik kien hemm investigazzjoni mill-FIA Eżatt, l-iskandlu Spygate. fuq allegat fuel palissa mhux ħaniftakar min. Mhux il-fuel, l-iskandlu Spygate bej il-Ferrari u l-McLaren. Le manka kien hemm investigazzjoni fuq fuel li se tantuża minn 3 drivers li f'każ li daw it-3 drivers li bħalissa ma niftakarx min kienu jiġu skwalifikati, Hamilton kien jirbaħu l-kampjonat għax kien javvanza fil-klassifika fl-aħħar tal-liqa. U fil-fatt li ma ninsijiex għax id-deċiżjoni kienet saret nar il-birthday tiegħi fis-16 ta' Novembru fejn l-FIA qalet bħal speċi li mhux ħajnataw l-ebda sanzjonijiet. Allura it-titlu ta' Raikkonen kien ġi ikkonfermat pratikament. Għalhekk ishom naħseb jiena jxebħuhom xi ftit minħabba forsi anke l-kwistjoni li kien hemm fl-aħħar tal-liqa insomma nafuha l-istorja ta' Verstappen u mhux ovvjament l-iskop tal-programm tal-lum. Ġifieri jiena dik li bħal speċi hija forsi tweġiba tiegħi għal dan li saqsejtni inti, karriera għalija brillanti ta' Raikkonen, jiena joġobni ħafna, volja din is-sena forsi kemm il-darba jisniqbad miegħu ngħidlu li jisu nannu fil-kampjonat, però nerġa' ngħid, naħseb he's one of those drivers who will be missed, ġifieri ħana missjawh fil-kampjonat li ġej żgur. Bla ebda dubju, Chris kien se jgħid xi ħaġa fil- Le, kont sa ngħid hija frodu litiganti il-terzo gode. Jiġifieri rrid nagħmel żewġ punti importanti. One, mhijiex il-Ferrari biss illi titfa' għajnejha biss fuq driver wieħed. Mal-milja ta' żmien pereżempju l-Lotus ukoll kellhom dil-politika. Issa fil-Ferrari din ġiet aċċentwata meta fl-1987 kien wasal millant il-McLaren dak li huwa ikkonsidrat biex ngħidu hekk l-alla tal-carbon fiber li kien John Barnard. Illi fil-Ferrari naturalment kien impona l-istil tiegħu li kien jgħidulu Islands u minn barra li impona l-istil tiegħu illi fejn kull driver ikollu l-inġinier u l-mechanics tiegħu jridu jaħdmu separatament. Naturalment, John Barnard overseeing the whole thing, kienu koll impona it-waqqif tal-kumpanija GTO, illi kienet imwaqfa f'Guildford l-Ingilterra. Waħda mill-ftit drabi fejn il-Ferrari ma bniċ Maranello ma kienet tibbena l-Ingilterra sakemm mbagħad ovvjament aktar tard fil-bidu ta' snin 90 kollox reġa' ġiġo Maranello. Mela l-idea li inti kollok driver wieħed u timbotta lilu u mhux lil ieħor ma kienx xi ħaġa tal-Ferrari biss. Konna rajnija fil-Lotus, rajnija din ukoll fil-McLaren. Rajnija fil-Williams ukoll. Sorry. Rajnija fil-Williams b'Mansell Patrese wkoll. Anzi, imma fil-Williams irridu qogħdu attenti għax dik li kont sa ngħid. Frank Williams tilef kampjonat fis-86 għax u rebħu Prost għax propju ma mponix fuq id-drivers. Jekk kien hemm bniedem li kien iħalli drivers jagħtu bejniethom niftakru pereżempju is-97 l-ewwel telliqa fl-Awstralja ġlieda kbira bejn Hill u Villeneuve. 96 dak kien. Skużani, 96 sewwa kont qed ngħid fis-96 Hill u Villeneuve kważi sa jirbaħ u mbagħad ġlieda bejniethom bla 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 ħallihom hemmhekk jikkumbattu, Hill rebħu in extremis imma kien joxa jara dik. Fil-Ferrari m'hemmx dik il-kultura. Ġifieri wieħed irid jirrispetta wkoll dik il-kultura li kien hemm. U dik hija kultura li sfortunatament ħafna drivers isibu diffikultà. Aħna kollha qed nitkellmu wkoll fuq l-Alfa Romeo. Issa t-Taljani għandhom din l-espressjoni hemm dak il-film sabiħ tal-Alberto. L-Alfa ser nitkellmu żjed tard jekk ma Ejva, divorzju għall-Italjana. Le, it-Taljani għandhom din il-ħabta. U il-aħna nitkellmu dwar l-Alfa Romeo nitkellmu wkoll dwar il-liġer fl-1987 imma dwar dak naslu żjed tard. Illi anka fil-każ fejn kien hemm Raikkonen kieku qatt tisimgħu xi darba igerger jew jargumenta mat-tim għax kienet jingħata xi trattament inqas minn ħaddieħor. L-unika drabi fejn verament il-medja naħseb kienet skorretta miegħu kien fl-2013 meta ssepara minn mal-mara, ma ninsewx li fil-bidu huwa kien miżżewweġ lil dik li kienet Miss Scandinavia. Eżatt. U fil-fatt kien hemm xi ġurnali arċiskandalistiċi li kien intaħħa daqsxejn għax-xorb u għad baħrit u għad debbuxxar
U kien anka biex ngħidlek ġie iffilmjat u kien hemm minħaddu xi ritratti qiegħed daqsxejn fis-sakra u x'naf jiena u hekk. U bdew jgħidu wara kif spiċċa Raikkonen. Ovvjament dak kien perjodu ta' kriżi personali, ħadd ma kellu dritt naħseb jiena jiġġudika driver fuq il-kriżi personali li jkollu fil-ħajja matrimonjali tiegħu. U kien hemmhekk naħseb illi kienet kważi an eye opener ta' kemm mentalment, mhux qed ngħid bħala driver, imma bħala bniedem mentalment Raikkonen kemm hu b'saħħtu. Da kollu u dan l-arċi skandlu illi kellna anka fil-Finlandja. Raikkonen he brushed it off biex kompla din u rtira meta kien komdu ta' 42 sena mal-Alfa Romeo fejn għamel xogħol tajjeb ħafna l-istess Giovinazzi qal qatt ma kelli kompanjo di skwadra li lili għenni daqshekk u kieku qatt kellna xi ngħidu. Ġifieri jiena naħseb illi jekk kellu bżonn ċertifikat ta' kemm hu ġentlom Raikkonen tajulu bl-aħjar mod perfett Giovinazzi, illi sfortunatament spiċċa barra mill-Formula 1 biex issa għandna l-Ilżu illi fl-opinjoni tiegħi huwa insomma, ma nidħlux hemmhekk. Eżatt, fuq il-kolore dei soldi kif jgħidu. Ekku, fuq l-istaġun il-ġdid tal-Formula 1 ser ikollna għall-inqas qed nippjanaw li nagħmlu żewġ programmi għal ħabta ta' Marzu fejn se jkollna diversi mistednin minn diversi timijiet se naqsmuhom fit-tnejn, it-tlieta ta' fuq u 3 timijiet oħrajn u biex imbagħad ukoll ikollna preview sew ta' dak il-kampjonat. L-aħħar domanda qabel ma mmorru għal break pubbliċitarju, naħseb hija domanda kif jgħidu Taljani li hija tweġiba sekka prattikament irrid mingħand tlieta li intom hekk jogħġobkom. Michael Schumacher, qegħdin tarawhom ukoll fil-grafika, Juan Pablo Montoya, Fernando Alonso, Sebastian Vettel u Sir Lewis Hamilton. Min taħsbu minn dawn il-5 illi kien l-akbar rivali ta' Raikkonen matul il-karriera tiegħu? Ħanibda minn Wayne darba. Immur għal Riccardo u jalaq Chris. Naħseb li Fernando Alonso it-tnejn li huma daħlu fil-Formula 1 fl-istess sena, lura f'2001 u jisom apparti is-sentejn li għamel Ferrari dejjem kienu parti mill-Formula 1 u dejjem kienu f'karozzi simili. Fil-fatt fl-2005 kellhom ġlieda għat-titlu u fl-2014 kienu fl-istess tim ukoll. Jiġifieri naħseb Fernando Alonso jiena fl-opinjoni tiegħi. Jiena min-naħa tiegħi ħankun daqsxejn kif taqbad ħantik tweġiba stramba fis-sens. Ironikament naħseb li Vettel kien u minħabba l-politika li bdejna nitkellmu l-ewwel. Ġifieri dak naraħ bħal speċi ta' rivali sa ċertu punt. Għalkemm onestament naħseb Raikkonen ħajjajt li m'għandu l-ebda rivali fis-sens. Anzi, Vettel kien wieħed mill-ftit ħbieb li kellu fil-paddock. Imma nerġa' ngħidlek minħabba dik il-politika fimt tat-tim. Chris, biex nagħlqu l-ewwel parti. Le, fl-opinjoni tiegħi kien Michael Schumacher, imma mhux għax Michael Schumacher, għax Michael Schumacher kien il-yardstick, kulħadd ikejjel lilu nnifsu miegħu. Jiġifieri għal Raikkonen naħseb imma u biss jista' jwieġibha dil ħaġa, naħseb il-yardstick kien dejjem Michael Schumacher. Għaliex ma ninsewx dan huwa bniedem illi sar 7 darbiet World Champion. Jiena naħseb il-kobor ta' Raikkonen kien kemm iparla ftit, he's a team player, kapaċi jitratta l-ġurnalisti ta' kretini meta ħaqhom u jsaqsuh domandi stupidi u jitrattom ta' kretini mingħajr ħafna għajjat, mingħajr ħafna storbju, mingħajr ma ħafna tpaċpiċ, imma ovvjament ikun jaf x'qed jgħid. U dal-aħħar Mario Donini ħad gost ħafna naqra da tribute li kitiblu. Għax qal, tant kien kapaċi jitmejjel bil-ġurnalisti meta jsaqsuh kretinati illi ma tistax il-dal-bniedem ma tapprezzax il-ġenwinità tiegħu. Jiġifieri wieħed minn dawk il-ftit nies illi kien jiġi u manka mill-protokoll tal-sponsors
Jiena li dejjaqni biss biex inkun onest miegħek, Raikkonen kien li fl-aħħar qisu rid jinnega dal-Formula 1. Ma ninsewx il-Formula 1 għamletu senjur lilu, ġifieri llum għandu patrimonju jikkonsidraw bejgħet worth 130 miljun, ġifieri dana Formula 1 f'20 sena. Rajt għaddu dawk is-sentej għamletu miljonarju, altru minn miljonarju, però biex inkun onest miegħek, jekk issaqsini li mkien l-ikbar rival li kellu fl-opinjoni tiegħi kien Schumacher. Imma sempliċement għax Schumacher kien il-yardstick ta' snin 2000. Ta' sekkol. M'hemmx raġunari iktar. Mela, Mattias Cortes qed jgħidilna li u jaħseb li Hamilton. Jien naħseb li jkolli nażel semmur it-triq ta' Wayne għaliex għal raġuni speċi kellu ħafna battalja ma' Alonso matul iż-żmien u nemmen illi Alonso kien l-eqreb fejn jidħol sewwieq li kien jikkompetilu. U b'dan il-ħsieb se morru waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ikompli wara dawn. Wisdom tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja ta' Pokémon flimkien ma' Game Breaker. Il-kollezzjoni ta' trading cards ta' Pokémon tinsab disponibbli għandna flimkien ma' l-lobit kollha li Nintendo Switch ħareġ għal din is-sensiela. Barra minn hekk matul dan ix-xahar se jkollna wkoll l-aħħar logħba ta' Pokémon, Pokémon Arceus. Mela x'qed tistenna? Ibbukkja l-kopja tiegħek ta' din il-logħba għal Nintendo Switch mingħand Game Breaker u jibqa' ċert li m'intix se titlef l-aħħar avventuri ta' Pikachu u sħabu permezz tal-logħba Pokémon Arceus. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Lily's Health and Beauty, għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merba lura għat-tieni parti tal-programm l-intervista l-produzzjoni ta' diskussjoni illi il-Kamra Sportiva tella kull nhar ta' ħamis fejn niddiskutu diversi temi sportivi fosthom illum qegħdin niċċelebraw il-karriera ta' Kimi Raikkonen, is-sewwieq li tant popolari illi irtira appuntu fl-aħħar tal-kampjonat li għadda. Kif qegħdin taraw miegħi llejla għandi żewġ ġurnalisti minn TVM Sport li huma Chris Kawki u Riccardo Flask, kif ukoll partitarju tal-Alfa Romeo u l-editur tal-paġna ta' Facebook Ħajjitna Sport Wayne Mikallef. Passoltu jekk għandkom xi kummenti fuq dak li qegħdin niddiskutu llum, tistgħu wkoll tagħmluhom billi tħallu l-kummenti tagħkom fuq il-Facebook link illi qegħdin ukoll minnu inxandru nsellem ukoll minn ġewwa Renju Unit il-Jessica Georgia li qed tgħidilna well done from UK. Grazzi wkoll lilek illi qed issegwi dan il-programm. Niġu issa biex nibdew it-tieni parti ta' diskussjoni u darba nixtieq nisma' ftit minn għandkom il-membri tal-panel li ma taħsbu li kienet l-akbar tellieqa li għamel Raikkonen fil-karriera tiegħu. Ma nafx min irid jibda, forsi tibda int Chris, u mbagħad naqilbu għal Wayne u Riccardo. Kif tażel inti? Fimni, jiena fl-opinjoni tiegħi m'hemmx tal-liqa partikolari li tispikka, forsi kif semmejna Spa, però għalija Raikkonen jekk hemm xi ħaġa li vera taffaxxinak fih, hija l-konsistenza u d-determinazzjoni. Qatt ma jaqta' qalbu. Semmejna talaq 17 u jirba' huwa bniedem illi
il-karozza jasara jibqa' jtija sakemm jiflaħ. Ovvjament mal-Alfa Romeo, hawnhekk niftaħt il-parentesi żgħira tal-Alfa Romeo. L-Alfa Romeo ma ninsewx li din hija Alfa Romeo Sauber, Alfa Romeo sponsor, Alfa Romeo Magna Ferrari, ġiri hija daqsxejn mhijiex l-Alfa Romeo li nafu li kellna fis-sebgħinijiet u fit-tmeninijiet meta konna nibbagħtu l-Auto Delta li kien ir-reparto korsi tal-Alfa Romeo b'inġiniera kbar bħal Carlo Chetti, Gianni Tonti u daw l-inġiniera kbar li ħarġu mill-Alfa Romeo. Ġifieri, u din is-sena naħseb jiena il-karozza kienet limitata. I mean, rajna illi skur li ma kienx l-aħjar Sauber illi qatt ħarġet minn Hinwil. Imma indipendentement minn hekk, Raikkonen xorta kien superlattiv bil-limitazzjonijiet kollha li kien hemm. Jiena m'iniex kapaċi nażel telliqa waħda li ngħid isma' f'din naħseb illi kien the best of the best. Naħseb kellu serje ta' affarijiet. Anke mal-McLaren meta sab ruħu f'diffikultà kbira, ma ninsewx kellu reliability issues kbar li forsi waslu wkoll għatluq tiegħu minn mal-McLaren biex imur mal-Ferrari. Swew kampjonat ukoll għal darba tnej. Ġifieri, ħedda naf mbagħad wasal f'punt li kif jgħidu Taljani non sai più a che santo votarsi. Għax letteralment ma setax dana McLaren għaddew minn din il-krisi teknika illi mbagħad irrepetit ruħha mal-Honda illi to an extent id-driver tifrustraħ. U ma ninsewx illi lilu mbagħad ożannatu għax malli għamel il-mozza mal-Ferrari fl-ewwel sena tiegħu sar champion. Jiġifieri kważi dika igglorifikatu u tagħtu raġun għall-mozza li kien għamel li ħalli t-tim warajh u jiċċaqlaq lejn Fiorano. Jiċċaqlaq lejn Maranello, ġifieri żewġ biex ngħidu hekk filosofiji ta' kif jaħdmu t-timijiet għal kollox differenti u jidher l-integra tajjeb. Anka jekk ovvjament fil-bidu anka l-medja Taljana ma kienx daqshekk ħanina miegħu u kien ġie shielded tajt li trid jiġifieri ma ninsewx dana ħapost. Dana huwa il-bniedem illi issa kellu fuq spallejh, skużani, bniedem illi il-Ferrari kienu jaduraw Michael Schumacher illi fis-96 qabad tim Ferrari li kien għall-los bando, karozza ħażina, tim mitluf, ma qas kellu idea x'qed jagħmel, għal dik ir-rebħa kbira li kienet waslet fi Spanja fin-96 u minn 96 il-qudiem dan qabad it-tim minn xahru u f'daqqa waħda bdejna dik l-era glorjuża tal-Ferrari. Sakemm wasalna mbagħad fl-2006, fl-2007, fl-2006 rtira, insomma jew aħjar within inverted commas, l-ewwel darba l-irtira reġa' daħal mal-Mercedes u Raikkonen sab ruħu f'pożizzjoni illi lill-Ferraristi, lit-tifosi, li titihom raġuni għalfejn għandhom jissapportjaw lilu. Issa ejja nkunu realistiċi. Jgħidulu Iceman m'għandux xi relazzjoni da mal-prezz jew mat-tifosi kbira ħafna, però l-ftit li jgħid huwa sinifikanti u tittoqgħod tarblu wara. Għax ġeneralment meta tantem il-passatur ta' moħħol, tajt kienet jitkellem tajjeb. Fil-fatt Italjani għandhom espressjoni maj banali u jiena nista' wkoll nikkonferma mill-ktieb li rajt il-biografija ta' Raikkonen li wkoll nirrekomandalkom biex jekk ikollkom ċans taqraw għaliex nemmen li anke l-mod kif inkitbet jurik li huwa raġel li fej u banalitajiet m'għandux ħdejn forsi sewwieqa jew nies oħrajn li jagħmlu biex jidhru biss biex imorru lura s-suġġett. Wejn, l-opinjoni tiegħek li sbaħ tellieqa? Għal kontrarju ta' Chris naħseb kien hemm tellieqa li spikkat u diġà semmejta kienet Georgia Poon fl-2005. Dakinhar kien fil-provi kwalifikat bi 17 il-post u kienet inkredibbli kif minn 17 il-post tiġi tispiċċa l-ewwel. Tajjeb ngħidu wkoll li fl-ewwel kantuniera tal-aħħar dawra irnexxielu li jaqbes il-Giancarlo Fisichella għall-ewwel. Kienet
taliqa li verament spikkat u tibqaw minn waħda minn mhux mill-aħjar drives ta' Raikkonen biss, minn waħda mill-aħjar drives li qatt tagħmel sewwieq fil-Formula 1 li qatt kien hawn naħseb. U fil-ferma tiegħi kienet ukoll naħseb what might have been case għal raġuni li rajna it-tjubija tal-karozza tal-McLaren u t-talent enormi ta' Kimi iżda kampjonat li kien ġa mitluf. Riccardo, l-opinjoni tiegħek jekk jogħġbok? Jena ħanejdu hekk il-maġġor parti tan-nies bħal Wayne jaħsbuha, jiġifieri li Suzuka kienet bħal speċi l-isbaħ tellieqa ta' Raikkonen. Però jiena meta jitkellmu hekk, għax anke meta pereżempju jien naf fuq Hamilton meta jgħidu telaq mill-12 post, 13 post u rebaħ it-tellieqa, ara kemm hu driver tajjeb. Però ma ninsewx li għaliex telaq minn fejn telaq Raikkonen fi 17 post. Mhux għax kienet għamlet ix-xita fil-qualifying u ma kellux il-ħin. Iżda ma jfissirx li mhuwiex driver kapaċi fis-sens. Irrid ngħidlek jien fit-tellieqa inti jekk inti għandek kapaċità u inti jaqwa minn ta' qablek, all right, mhux qed inneħħi l-mirt għax xi vwoli biex taqbiżhom il-karozzi, imma għalhekk ngħid xorta hija kapaċità li titlaq minn-17 u tirbaħ tellieqa, ġifieri biex ma niftehemx ħażin. Però naħseb mbagħad naqbel ma' Chris fejn diffiċli tagħżel tellieqa waħda. Ġifieri hemm sensiela ta' tlielaq fejn Raikkonen wera il-kapaċitajiet tiegħu. Ġifieri bħalma pratikament semmejniehom naħseb kollha fis-sens ta' Suzuka li meqjusa minn ħafna bħala l-aqwa waħda tal-2005. Ovvjament id-debut mal-Ferrari fl-Awstralja li dan l-ewwel tellieqa rebaħa u naħseb li ma semmejniex ta' Abu Dhabi tal-2012 meta kien mar lura mal-Lotus. Ġifieri pratikament nerġa' ngħid hemm sensiela ta' tlielaq ta' ġifieri diffiċli tagħżel waħda jekk nerġa' ngħid, ġifieri jekk ħanażlu li minn beda kważi mill-aħħar u ġie l-ewwel ħannejdu ta' Suzuka, jekk ħanejdu r-ritorn mal-Ferrari, mhux ir-ritorn skużi, meta beda mal-Ferrari, u kif qal Chris ukoll, ġifieri rrid iżomm għax l-ewwel Chris qal iqabluh ma' Schumacher, ovvjament dejjem bħal meta jqablu dejjem jqablu mat-topp. Iġir f'dak il-każ da rrid juri li huwa għandu dik l-istoffa. U hawnhekk nixtieq insemmi wkoll daw iħobbu jisaqsu dik il-mistoqsija u kif qal Chris kif iwieġeb Raikkonen, speċi qalulu allura issa ħadd itgħallem Italjan. U Raikkonen qallhom le m'iniex sejjer language school jien nitgħallem Italjan, jiġifieri għandu dak il-mod partikolari kif iwieġeb. Jew bħal speċi mistoqsija oħra, isma' qabel it-tellieqa, l-lejl ta' qabel it-tellieqa x'tagħmel? Norqod. Ma jgħidilhomx, da jippretendi l-ġurnalist li jgħidlu jiena nikkonċentra u nagħmel hekk u nagħmel x'tagħmel qabel il-lejl ta' qabel it-tellieqa? Mhux norqod. Jew min taħseb li ħajirbaħ? Mhux min jiġi l-ewwel. Kellu dan il-mod. Qed fakkarni f'dak il-famuż episodju tal-Brażil 2006 meta Brandon saqsih li ma kienx hemm fil-preżentazzjoni ta' Pele u Raikkonen qallu kelli nillarga biex ma nużax kelma oħra li ma tantx hija appropriate max-xandir. Issa biex ngħidu kollox. Skużani, Rik. Fis-sena 2001 meta mill id-debut tiegħu u kien mara appunti l-ewwel Grand Prix sa nofsija qabel dina qala Peter Sauber, Raikkonen kien għadu rieqed. Fatt għajmu għal-Grand Prix. Ġifieri daqshekk huwa bniedem, daqshekk huwa Iceman, daqshekk huwa bniedem relax. U il-pressure ma tagħmilx bih. U qed jiġi frasi episodju ieħor mal-Asja 2009 dak il-famuż episodju fejn kulħadd kien isu panikjat u f'daqqa waħda tara dik il-famuża xena ta' Raikkonen jiftaħ il-friġġu jieħu l-ġelat. Matthew Briffa qed isemmilna wkoll ejja ngħidu il-pole ta' Monza tal-2018 ħin ta' minuta 19.119 ħin illi wkoll episodju li forsi ftit jissemma ma grazzi għal Matthew ukoll ħadna nota tiegħu.
Lura għal diskussjoni u s-sammorru għas-sentej tal-Lotus li u koll Chris diġa għajjem punt fuqom, forsi nistaw nelaboraw ftit fuqom. Rajkun il-marma l-Lotus fej rajna ħafna konsistenti u spiss rajna jikseb diversi podji f'dawk is-sentej li jagħmel emmek fejn u koll tajb nfakru li fl-2012 spiċċa il-kampjonat fit-tielet post u fil-2013 kimi kien konsistenti ħafna minkejja li spiċċat il-5 post iż-żambat kien hemm xi problemi wkoll ta' natura finanzjarja apparti li ma saqx ukoll xi tiġrijiet. Inti taħseb li dan kien ukoll dan il-kimi Raikkonen li rajna fl-2012 u fl-2013 mal-Lotus l-aqwa Kimi Raikkonen ta' kull żmien? Chris. Jekk hux l-aqwa ta' kull żmien naħseb. L-aqwa Kimi tal-karriera tiegħu biex niftehmu. Li kien fl-apiċa tal-karriera tiegħu iva. Ma ninsewx li l-Lotus, ħalli nibdew minn hemmhekk. Il-Lotus mhix il-Lotus li nafu, għax il-Lotus it-tim illi kien għamel Colin Chapman kien falla fl-1994. Tajjeb, mela, fl-1994 kellna dal-vakum, niftakru l-aħħar karozza li għamlu kienet id-dizinjati, kienet il-Lotus 109 ta' Chris Murphy, u mbagħad kellna fl-1995 kien xtara l-isem Keith Wiggins, illi kellu t-team Pacific, u fil-fatt kien jisimhom Pacific Team Lotus, u kellhom dik il-faxxa ħadra tal-Lotus, il-Lotus fortunatament kienet waqgħet f'disgrazzja kbira, nafu minn fejn ġejja mill-fatt illi fil-fatt fl-1985 tajjeb ngħidu din għal daw kollha li huma fans tal-Lotus kienet saret investigazzjoni kbira jekk fil-fatt Colin Chapman fil-fatt mietx jew le għax ħadd qatt mara u din hija waħda minn dawk il-punti interrogattivi u waħda mill-misteri kbar tal-Formula 1 ħadd qatt mara il-katavru tiegħu. Għalkemm kien xi ċertifikati li dan miet battak tal-qalb. Nafu li kien involut fl-iskandlu kbir tad-DeLorean illi kienu ħadu flus tal-Unjoni Ewropea biex isir impjant għal dik il-karozza famuża li kienet parti mill-film Back to the Future. Din il-karozza DeLorean kien daħal partner f'dina il-kumpanija fejn kienu ħadu fondi tal-Unjoni Ewropea biex jibnu dan l-impjant kbir fejn kien hemm qatt kbir fl-Irlanda ta' fuq u mbagħad f'daqqa waħda kulħadd kien telaq bil-flus u minn hemm beda d-deklin tat-Team Lotus. It-Team Lotus rinat imwieled mill-ġdid mill-Genie Capital issa sewwa, ġifieri dak li qed ngħidu fl-2012-2013. Issa kien tim kompletament differenti. U Raikkonen biex ngħidu hekk kważi qabad dat-tim minn xaru u reġa' taħ rilanċo u reġa' ta' rilanċo tal-isem tal-glorja illi biex ngħidu hekk anke b'dak il-kulur iswed bil-gold reġgħu ħaddu dak iż-żmien tal-John Player Special meta inti kont tara dik il-karozza sewda b'dak il-gold tal-John Player Special li kont tassoċjaħ mill-ewwel mar-rep ma' Ronnie Peterson, ma' Elio De Angelis, ma' Ayrton Senna, illi ma ninsewx kien Jim Toleman fl-1984 ħalla l-Toleman għal-Lotus fl-1985 u kien għamel dik ir-rebħa, l-ewwel rebħa tiegħu fuq Lotus bin-98 diżinjata minn Gerardo Carux fil-Grand Prix tal-Portugal. Raikkonen hemmhekk fl-opinjoni tiegħi ħoloq dak il-parallelizmu reġa' ta' dak l-entużjażmu li t-Team Lotus illi kellna fil-nofs is-snin 80. Meta mbagħad kien beda d-deklin tiegħu sfortunatament fis-87-88 u mbagħad bħajna sejrin biex fl-1994 dat-tim sfaxxa. Ġifieri Raikkonen irdu ntuh mhux biss il-fatt li kien driver tajjeb, għax drivers tajbin dejjem kien hemm, imma li jkun dak l-Italjan jgħidulu traxxinatore, ġifieri kapaċi jdawwar l-iskwadra miegħu u jollija u jeleva għal riżultati illi laqas tkun toħlomhom it-tim stess. U naħseb hemmhekk jiena fejn anke mal-Alfa Romeo kien kapaċi anke f'ċirkostanzi diffiċli u anke mal-Ferrari iżomm biex ngħidu hekk l-unità.
Giovinazzi naħseb taħ l-isbaħ ċertifikat. Nerġa' ngħidha din għax ftit issib kompanji di skwadra li jkunu daqshekk ġenwini u daqshekk tajbin. U fil-fatt anka Vettel dal-aħħar ikkummenta fuq l-autosprint għal diffiċli ikollok xi tajt ma' bniedem bħal Raikkonen għax huwa ġenwin immiktar minn hekk taf dejjem fejn qiegħed miegħu. U dawk is-sentejn li kien mal-Lotus, naħseb eleva lit-tim u għamel ħafna flus ukoll il-Gini eleva lit-tim fuq livelli li kienu beyond l-expectations tagħhom. Il-karozza kienet tajba, kien hemm James Ellison, kien hemm tekniċi tajbin u reġa' ġab dak l-isem illi tant kien tilef glorja u tant kien spiċċa disrepute mill-1990 il-qudiem. Ma niftakru illi il-Lotus qabel ma falliet u ġiddikjarata falluta fl-1994 il-Lotus kienet spiċċat bil-paying drivers, ġifieri rajna nies li sallum il-ġurnata għadni nitbellaħ daw blimma mod ingħataw is-super liċenza. Ġifieri għalkemm il-karozza kienet karozza tajba l-109 diżinjata minn Chris Murphy, ċertament li l-kwalità ta' drivers li kellna ma kienx jistħoq il-Lotus. U mbagħad rajna di trasformazzjoni kważi 14-15 sena wara u il-Gini Capital jerġgħu jaqbdu dan l-isem u jerġgħu jolluh u jagħtuh id-dinjità li xraqlu biex ngħidlek. Biss minkejja dan Riccardo serna d-statement u nixtieq nisma' tiegħek fuqu. Fl-2013 vera Vettel iddomina l-kampjonat. Biss Raikkonen għamel ħafna ħin jiġġieled għat-titlu. U jiena nħoss li żbalji strateġiċi fost oħrajn fil-Gran Brittanja u fil-Ġermanja telfuh żewġ tiġrijiet illi setgħu ħallew naqra oħra jiġġieled għall-kampjonat qabel ma Vettel u mbagħad ħarabbih. Taqbel ma dan li qed ngħid? Dak, mela, ma ninsawx li s-sena ta' qabel kien ġiet tielet. Eżatt. Raikkonen. Issa minalija bħalissa ma nistax niftakar raġuni, però minalija fl-2013 ma kienx saq il-kampjonat kollu. Ma kienx saq l-aħħar ġiex tiġrijiet għax il-Lotus spiċċawlhom il-fondi. U flus u ma kellhomx. Eżattament. Efhem, da bħal speċi ta' għasnaf kif ħanaqba, fis-sens, kif ħanaqba n-wieġbek għax bħal speċi ma tistax tikkompeti, hekk u hekk. Ġifieri għalhekk qed ngħidlek ġifieri mistoqsija li saqsejtni jien ma nistax iwieġbek għax kieku qed inqablu wieħed ma ieħor u qed fl-istess dana ġifieri bħal speċi wieħed jista' jgħid, però kif qed ngħidu ġifieri dan fl-2013 għas seta' jispiċċa l-kampjonat, ġifieri pratikament m'hemmx wieħed qabel. L-ironija tax-xogħol kienet illi da kiseb 4 podji fl-ewwel 5 tiġrijiet għax rebaħ fl-Awstralja u mbagħad wara 7 post fil-Malasja spiċċa 3 darbit infila t-tieni fiċ-Ċina, fil-Baħrejn u fl-Ispanja. Fem, daw id-differenzi li qed insemmu hija jiena daw l-istess magna kellhom. Renault, eżatt. Ġifieri l-istess eżatt sa fejn fien, ġifieri mhux bħalma jkollna f'ċertu timijiet li wieħed ikollu. Pereżempju. Ġdaw sa fejn fien l-istess magna eżatt. Ġifieri id-differenza min ħajamilha, id-driver u l-karozza. Ġifieri issa hawnhekk qed insemmu tim Awstrijak kontra tim Ingliż. Fil-fatt ukoll Riccardo għandna kumment minn Chris Chantar li nixtieq ukoll insellem minn hawnhekk. Chris Chantar li wkoll huwa wieħed mill-membri ta' Velocity Sports Racing illi magħhom ukoll għandna xi kollaborazzjonijiet. Mal-Lotus kellu klawżola kemm iġib podiums ituħ flus u kellu payout papali. Li dik naħseb. Sewwet jgħid ekku, vera, ekku, sewwet jgħid. Fakkarni anzi dik kienet sforz l-istratega tal-Gini Capital li ma ninsewx kienu anka ġew Malta il-Gini Capital għal xi żmien.
f'dal-perjodu bejn l-2012 u l-2013 għax kellhom interess ukoll dak iż-żmien tajjeb ngħidu r-relazzjoni li kellhom ma' Malta kellhom ukoll interess fl-autostorike. Fil-fatt kienu raw ukoll l-Mdina Grand Prix, il-Valletta Grand Prix dak iż-żmien. U kienu ġew anke xi nistaħħom biex jaraw din biex ngħidu hekk dal-avveniment għaw Malta. Sewa wisq, Wayne, niġu issa biex nitkellmu fuq l-aħħar 3 snin tal-karriera ta' Raikkonen li ġew mat-tim li żomm miegħu inti l-Alfa Romeo. Bħala parti ta' dan it-tim, kemm taħseb illi l-esperjenza tal-Finlandiż għenitkom biex tkunu kompetittivi sew fil-preżent u kif ukoll issa illi Raikkonen irtira mill-Formula 1? Ovvjament għenitna, għaddi niftakar dakinhar li ġie announced li Raikkonen kien se jiġi magħna. Jiena kont imbellaħ kważi, jisni kont kważi ċer se jirtira u kienet ħalla vera kont ferħan bi għali xufier ta' daqshekk esperjenza ħajġi magħna. Di kienet biex speċjalment fl-2019 jakkwista diversi punti, tajjeb ngħidu li mnalija sat-telliqa tal-Ungerija kien għadu 7 post fil-klassifika b'karozza li ma sifx li kien ħaqqa tkun hemmhekk jiena. Iġifieri għennet ħafna biex jakkwistenna l-punti u it-tellana sew fil-kampjonat tal-kostrutturi. Iżda wkoll għenet fuq l-iżvilupp tal-karozza. Inti meta se jkollok xufier li ilu mill-2001 fl-isport u kien mal-Ferrari u McLaren u se jġib ċertu informazzjoni li bekk tkun tista' tiżviluppa u tagħmel karozza aħjar. Din naħseb ħanarawha fl-2022, naħseb li bl-għajnuna tiegħu kapaċi żviluppajna karozza li tkun kompetittiva. Sewa wisq, Wayne, xtaqtu konħu f'tiddi l-okkażjoni biex l-ewwel nett speċi nsemmi intu kol wieħed mis-sewwieqa prinċipali tal-V1 Malta Series għalla volja m'intix mal-Alfa Romeo żdaqiet mal-Alfa Tauri u li wkoll inħeġġeġkom biex dak intom dilettanti tal-Formula 1 u tal-Formula 1 virtwali inħeġġeġkom biex issegwu kull nhar ta' tnejn fuq il-paġna ta' Velocity Esports Racing. Barra minn hekk ukoll Wayne, inti għandek din il-paġna ħajjitna sport illi nafu koll li hija parti minn Wayne ukoll għadek l-iskola li huwa wkoll parti minn proġett skolastiku li għandek x'tgħidilna fuqu dan il-proġett. Meta tmur sixth form huwa għandek dan il-proġett ta' Systems of Knowledge jgħidulu. U dan nista' nagħmlu kważi li rridu fuqu. U jien dejjem ħajritni dejjem ħajjarni l-ġurnaliżmu isni u ħadd ispirazzjoni kemm minnek u kemm lill-ħabib tiegħi Andrew Zarb bil-paġna tiegħu Zarb Times. Ħeġġitni biex niftaħ dan il-blog. Ovvjament jinteressani ħafna l-isport kemm il-Formula 1 kif ukoll futbol u snooker. U bħalissa qed nitfa' diversi artikli l-ħarbiet l-iktar reċenti li tfajt kien dak ta' review tal-istaġun tal-2021. U dak kollox li għandi xi ngħid jiġifieri u nirringrazzja li semmejtu jiġifieri. Nippruvaw ukoll ngħidu fejn nistgħu żgħażagħ bħalek li wkoll għalfejn jippruvaw jgħidu tagħhom ukoll fuq id-diversi sports illi għandna. L-aħħar domanda li nixtieq insaqsikom bażikament hija li hija l-isbaħ memorja illi għandkom ta' Raikkonen f'dawn l-20 sena illi għamel isuq dan l-isport. Jibda Riccardo d-darba Chris u jala Wayne. Mela,
Minni memorja partikolari m'għandix, għax dejjem jirsorprendini bħala driver, ġifieri dejjem hemm xi ħaġa ġdida, ġifieri never a dull moment kif jgħidu. Anke li sempliċement jgħidlek isma' li fit-tellieqa is-suq trid jiddejjaq pereżempju darba minnhom qal iddejjaqt li kont qiegħed fl-ewwel post ma speċi tax nispiċċa nilab bil-controls li għandi fuq l-isterik u qalu nimmissja l-breaking point mal-maġrali. Ġifieri huwa bniedem li mhux ħanejt, però l-mod kif jitkellem u kif qal Chris qabel u jesprimi ruħu, ġifieri għalija nerġa' ngħid, m'hemmx mument partikolari, għalija jiena dejjem nieħu pjaċir narah fit-tellieqa, driver tal-affarijiet jew ġifieri kif semmejna, mhux ħanoqgħod nerġa' nirrepeti, għax anke li jagħmel mal-Alfa Romeo, ġifieri jagħmel affarijiet kbar, ġifieri ħadd ma basar li ħajagħmel li jagħmel, bħalma għamel ma' timijiet oħrajn. Xi ħaġa li m'għandix taqsam għal min interessat, ġifieri l-Ferrari ta' Raikkonen għandu waħda personalizzata bin-numru 7 fuq is-saqaf, ġifieri l-Ferrari F12 Tour de France. Edha l-beħ, ġifieri qed nagħmel daqsxejn ta' riklam jiena wkoll m'għandix qleħ minnha ma kurzita forsi għal dawk id-dilettanti li jkunu interessati jakkwistaw xi ħaġa minn ta' Raikkonen. Sawa wis, Chris. Le, jena għalija kienet is-sena tat-debut tiegħu. Vera illi Alonso u Raikkonen iddebuttaw fl-istess sena flimkien fil-Formula 1. Imma irridu nkunu onesti. Alonso ddebutta mal-Minardi illi kienet fl-afja tal-mewt diġà, saqajja diġà qiegħda fil-ħofra. Raikkonen iddebutta ma' Sauber illi kien tim illi dak iż-żmien, għax ma nistgħux ngħidu llum, dak iż-żmien, minn barra li kellu il-kumpanija Malasjana tal-petrol li kienet il-Petronas taż-żejt, kien hemm ukoll il-Credit Suisse illi kienet għamlet sistema komplessa biex dat tim saħallija lil Credit Suisse illum il-ġurnata meta semmihom ħlift bażwiru taħwit u telf ma semmix imma fl-2001 nitkellmu 20 żen ilu. Credit Suisse issa qed titkellem dwar jinnaf l-oraklu ta' Delphi fejn jidħlu l-finanzi u allura kienet xi ħaġa li ċertament kienet tiġbed. Jekk nista' nagħmel parentesi żgħira fuq l-Alfa Romeo. Ir-ritorn tal-Alfa Romeo kien interessantissimu. Ma ninsewx li l-Alfa Romeo irtiraw uffiċjalment mill-Formula 1 fl-1985. L-aħħar karozza kienet il-185T, iddiżinjata minn John Gantry. Illi Riccardo Patrese f'intervista li tal-magazine Motorsport qal illi kienet l-ar karozza tal-Formula 1 li qazzaq fil-karriera twila tiegħu. Fil-karriera kollha tiegħu, ma ninsewx illi hu kien spiċċa fl-1993, di kienet l-ar karozza. U interessanti għaliex dik is-sena it-Team Euro Racing ta' Paolo Pavanello li jaħbillu limit fl-2015. Fil-fatt kellu jerġa' jmur lura l-karozza tas-sena ta' qabel li kienet il-184 TB biex jipprova jsolvi l-problema kbar li kien hemm. Li nerġgħu naraw lil Raikkonen u l-Alfa Romeo flimkien kienet għalija xi ħaġa emozjonanti. Ħadd gost ħafna illi anke l-gruppo Fiat issa daħal bħala sponsor, bħala isem, bħala kollox, illi ta' lill-Alfa Romeo dik il-xisima, dik biex ngħidu r-resonanza teknika li jxirqilha. Ma niftakru wkoll illi fl-aħħar anke l-Maserati sa nerġgħu narawha fit-tliela għax sa narawha fil-Formula E. Propju mill-2022. Ġifieri diġà għandna il-motorsport, speċjalment tal-industrija Taljana, meta għaddejja minn diffikultajiet kbar. Tista' tkun katalista għal ħafna kambjamenti. L-Alfa Romeo għandha storja rikka fil-Formula 1, mhux dejjem kienet rebbieħa. Tajjeb ngħidu illi fl-1987 ippruvat terġa' tidħol fil-Formula 1 l-Alfa Romeo. Kienet għamlet magna 4-cylinder turbo li kien iddiżinja l-inġinier storiku tal-Alfa Romeo Gianni Tonti, però mbagħad fl-1987 fuq l-Ligier JS29 kien hemm René Arnoux. Wara l-ewwel test illi kienu għamlu l-Italja
Arno kien qal li xi ħaġa fis-sens ma niftakarx eżatt il-kliem imma li isa il-magna isa l-għanda tal-inċofa xi ħaġa f'tas-sens kien qal. U l-Alfa Romeo illi politikament noqogħdu attenti fl-1987 kienet għadha kif ġiet mixtrija mill-Fiat, il-Fiat sabu x-xoqqa f'boxta u qalu wara dak li qal René Arnoux aħna ħanirtiraw mill-Formula 1. U il-Liġer ġew abbandonati kif ngħidu sedotto e abbandonato. Fil-fatt niftakar it-titlu illi kien ħareġ l-Autosprint bih Carlo Cavicchi, direttur storiku ta' Autosprint, u semmejtu aktar qabel Divorzju għall-Italjana. Raikkonen reġa' għat-tieni darba, l-ewwel darba mat-tim Lotus u din id-darba mat-tim Alfa Romeo. Reġa' walla markjo illi kien moribond, illi kien kważi mejjet. U reġa' taħt dik l-spinta tant importanti. Dawn huma l-affarijiet sbieħ il-legat sabiħ li ħalla Raikkonen fil-Formula 1. Illi minn markju li kien kważi moribond u forsi żgħażagħ l-età ta' wejn ma jiftakrux, imma sa jkollhom il-xempju sabiħ, l-eżempju sabiħ li ħalla Raikkonen fejn tidħol l-Alfa Romeo, fejn tidħol il-Lotus. Forsi ma jiftakrux dak li ġra, għallu ovvjament għax kemm jienu kemm Ricardo, għadda laqras bil fuq mhux ħażin. Wayne, l-isbaħ memorja tiegħek ta' Raikkonen qabel ma jgħidilkom tiegħi wkoll. Kien hemm mument li verament spikka, dik kienet il-Grand Prix ġewwa l-Istati Uniti ta' l-2018. Dakinhar kien hemm, ma nafx kont tiftakarx inti bħala partitarju tal-Inter, kien hemm id-darbi bejn Milan u Inter. L-istess ħin tat-telieqa. U jien partitarju tal-Milan. U dik il-logħba qatt ma nkun irid infallija. Però x'kien rajt it-tluq? Rajt Raikkonen tella l-ewwel post, kompletament insejta l-logħba tal-Milan u qatt nara dik it-telieqa u verament looking back verament ma dispjaċinix. Għax kienet l-unika telliqa li rajtu jirbaħ peress li kull min insegwi l-Formula 1 mill-2016. U tu kienet l-aħħar rebħa tiegħu. Jiġifieri verament kien mument li mhu ħaninsaqat. Ukoll għandi memorja ta' meta ġie announced li ħajsuq ma' l-Alfa Romeo. Dakinhar ukoll kienet mument li spikkaħa fil-memorja tiegħi. Jiena minnaħa tiegħi nixtieq insemmi tnejn-tlieta. L-ewwel nett dik ir-rebħa dominanti li jagħmel fl-aktar Grand Prix li jiena nkun qed nistenna minn sena l sena il-Grand Prix ta' Monaco fl-2005. It-tieni net dak il-famuż Leave Me Alone, I Know What I'm Doing ta' Abu Dhabi l-2012 u ukoll episodju ħed iġieni frasi meta f'Monaco 2006 irtira mit-tellieqa u flok mar fil-garax għar-rabja ta' Ron Dennis mar fil-jott tiegħu, relax u ġabuh jixrob il-birra. Grazzi lil Chris Riccardo u għajna l-diskussjoni mill-aqwa li kellna lejla u grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Il-ġimgħa d-dieħla l-intervista ser terġa' tirritorna għal futbol u din id-darba sejrin nitkellmu wkoll dwar id-derbi ta' Milano illi ser kollna fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara appuntu bejn Inter u Milan. Logħba li ħadd intlab nhar il-Sibt 5 ta' Frar fis-6:30 ma' żewġ mistiednin oħra illi ser kollna fuq il-panel. Matul din il-ġimgħa fuq il-paġina tagħna ta' Facebook minn barra l-soltu attenzjoni ħankunu qed nagħtu lil kampjonati nazzjonali lokali tal-futbol, ser nkunu qed naraw kif ser jiżvolġi l-ewwel turnament ta' darts illi ser ikollna matul din is-sena, il-Masters. Bħas-soltu nfakkarkom li jekk il-ħaqtu l-programm minn issa tinkwitaw xejn, għaliex minn hawn daqs sasija oħra dal-programm ħajkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube li nħeġġeġkom biex hemmhekk isseguna wkoll fejn hemm il-49 programm preċedenti tal-intervista apparti dan.
Sakemm nerġgħu niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla, jien Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom li fil-lejl it-tajjeb u niltaqgħu għal programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla. Saħħit. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Release Health and Beauty.